Il-budget ta' sena d-dieħla se jkun qed ikompli jiffoka fit-titjib tal-ambjent f'pajjiżna. Fid-diskors tiegħu il-Ministru għall-Finanzi spjega kif matul din is-sena se jkunu qed jiġu implementati numru ta' proġetti ambjentali f'diversi lokalitajiet. Proġetti li se jkunu qed jaraw il-ħolqien ta' aktar minn 80,000 metru kwadru ta' spazju ħodor f'ambjent urban. Il-Gvern se jkun qed iġeddet ukoll l-iskemi marbutin mal-enerġija rinnovabbli u se jkun qed jagħmel energy audits b'xejn il-negozji żaru medji dan biex isiru aktar effiċjenti fl-enerġija li jużaw. Il-Ministru għall-Finanzi spjega kif il-Gvern se jkun qed ikompli għaddej bil-proġett tal-Eco Hive permezz ta' proġett ta' nofs biljun euro se jkompli x-xogħol fuq l-impjant Waste to Energy biex l-iskart li bħalissa jintrema fil-landfill jibda jintuża bħala fuel biex tiġi ġenerata l-enerġija. Fis-settur tal-enerġija, il-Gvern se jkompli bil-ħidma tiegħu fuq it-tieni interconnector mal-Italja. Fl-istess waqt fl-ewwel xhur tas-sena l-ġdida mistenni jiġi ppubblikat l-ewwel pre-qualification questionnaire brabta mal-iżvilupp ta' sistemi rinnovabbli offshore. Fil-Power Station ta' Dellemara se jiġi bbażat ukoll l-ewwel proġett ta' ħażna tal-massa permezz tal-batteriji. L-Ena Malta se tkompli bit-titjib fis-sistema ta' distribuzzjoni madwar il-pajjiż kollu, se jkunu installati wkoll aktar charging points għal vetturi elettriċi madwar il-pajjiż. Brabta mal-vetturi elettriċi, il-Gvern se jerġa' jestendi l-iskemi eżistenti kif ukoll se jintroduċi skema ġdida għax-xiri ta' e-kick scooters. Il-Gvern se jkun qed jibda l-implementazzjoni tal-investiment ta' 35 miljun euro mifruxa fuq medda ta' snin biex inħolqu passaġġi għar-roti u l-mixi. L-iskema tal-iskrepjar tal-vetturi se tiġi estiża wkoll. Il-Gvern se jkompli għaddej bil-proġett biex itejjeb l-infrastruttura tat-toroq wara li matul din is-sena tlestew ix-xogħlijiet f'numru ta' junctions ġodda, toroq prinċipali u residenzjali, ix-xogħol se jkompli biex tiġi realizzata l-viżjoni tal-Gvern għall-qasam sas-sena 2030. Fost dawn ix-xogħlijiet hemm il-proġett ta' Triq Sant'Andrija li se jwitti triq għal proġett tal-Junction ta' San Ġiljan. Il-Gvern se jara li jimplementa wkoll il-proġett tal-Imsida Creek fejn minn barra li se tittejjeb junction ewlenija fiċ-ċentru tal-pajjiż se jkun qed inħoloq spazju pubbliku miftuħ ġdid fl-Imsida.